Il-Kumitat konsultattiv dwar il-ħarsien tas-siġar li twaqqaf minn dan il-Gvern wasal fi stadju avvanzat li għaddi sensiela ta' suġġerimenti fuq x'jista' jsir biex jiġu mħarsa s-siġar. Il-Kumitat konsultattiv ġie mwaqqaf mill-Ministru Leo Brincat f'Mejju li għadda wara li l-avviz legali li jeżisti fuq is-siġar lura fl-2011 kien ġie mdajjef b'emendi li sarulu u li kawżat hekk is-siġar tagħna, speċjalment dawk fiż-żoni urbani, mhumiex qed ikunu protetti biżżejjed. Mill-ewwel laqgħa li saret f'Mejju li għadda s'issa, il-Kumitat iltaqa' b'mod regolari. Is-suġġerimenti tagħhom qed jiġu minsuġa fuq il-bżonnijiet tas-siġar li sab l-istess Kumitat, kif ukoll mis-suġġerimenti li ħarġu minn konsultazzjoni pubblika. Statistika Ewropea turi li s-sitwazzjoni fl-ibliet tagħna mhijiex mill-aqwa. Malta għandha l-iktar rata baxxa ta' siġar fl-ibliet u l-irħula tagħna. Għaldaqstant dan il-Kumitat qed iħejji proposti sabiex is-sitwazzjoni titjieb. Permezz tagħhom is-siġar Maltin ikunu mħarsa aħjar, ikunu maniġġjati aħjar, ikun hemm iktar edukazzjoni u tisħiħ tal-kuxjenza pubblika. Il-membri tal-Kumitat għamlu analiżi tar-regolamenti eżistenti u sostnew li l-iskop tal-ħidma tagħhom huwa li jipproteġu u jirregolarizzaw is-sitwazzjoni bl-iktar mod prattiku u effettiv. Tagħmel funzjoni tagħha u tħalliha bid-dinjità tagħha s-siġra. Fost ir-regolamenti hemm fuq kif għandu jsir żbir b'mod professjonali. Ir-regolamenti jridu jkunu flessibbli u din hija ħsieb ta' kumitat tagħna. Fl-aħħar xhur il-Ministeru tal-Ambjent mexxa proċess ta' konsultazzjoni permezz tal-laqgħa pubblika kif ukoll b'sottomissjonijiet li ntbagħtu bil-miktub lill-Ministeru stess.